Mill-517,000 euro, 150,000 minnhom ingabru minn ministri u kandidati nazzjonalisti. Flus li skont il-ministri u l-kandidati qalu li ġabru mid-door to door u attivitajiet li jagħmlu bħal coffee mornings u high teas. Id-donazzjonijiet li qalu li ġabru minn dawn l-attivitajiet kienu jvarjaw bejn 7,000 euro u 12,000 euro. Fost dawk li taw għotjiet sostanzjali kien hemm il-Ministru Tonio Fenek, Simon Busuttil u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li waħdu ġabar ma' 12,000 euro. Ġbarna s-somma ta' 8,200 euro. Grazie ħafna. Issa fisem residenti ta' Naxxar, Melliħa u San Pawl il-Baħar permetti li prezentalik is-somma ta' 7,100 euro. U qiegħed nagħmel preżentazzjoni ta' 12,600 euro. Grazie, proset, thank you for, grazie ħafna. Taw l-għotjiet kbar tagħhom il-Ministri Giovanna De Bono, George Pulluccino u Francis Zammid Dimek. Il-poplu għawġi wkoll qed nofri s-somma ta' 6,000 tal-nazzjonalità. Grazie ħafna. Jena nixtieq nippreżentalek is-somma ta' 5,700 euro. Biex il-Partit ikompli f'dawn l-4 ġimgħat jibgħat il-messaġġ li dan il-Partit għadu l-aqwa għodda biex inkomplu il-bidla għal-ġenerazzjonijiet kollha ta' pajjiżna. Issa importanti li l-poplu Malti fid-9 ta' Marzu nivvotaw biex daw jintefqu bil-aqal u bis-sens ta' responsabbiltà li inti dejjem turi. Ippermettili għannom tiegħi għannom tal-kostituenti ta' 9 u l-10 distret nippreżentalek is-somma ta' 4,750 euro. Jiena wkoll ovvjament mid-distretti tiegħi għamilt l-istajt u bi pjaċir nippreżentalek is-somma ta' 6,400 euro. Fit-tmiem il-maratona Lorenz Gonzira tħar lil Richard Cachia Caruana tax-xogħol kbir li qed jagħmel. Minn Richard Cachia Caruana li rrid nirringrazzjah minn qalbi għax-xogħol tiegħu. Din il-maratona kienet qed issir fl-isfond ta' dikjarazzjonijiet li saru dwar il-Partit Nazzjonalista u Zarem Vassallo b'dan tal-aħħar implikat fajnuna diretta lejn il-Partit għal waqt il-kampanja elettorali.